Ma sibniex l-appoġġ meħtieġ mill-awtoritajiet Maltin għal din l-idea u għalhekk dan il-proġett ser jiġi mniedi fil-Maċedonja ta' fuq. Hekk stqar Alexej Dingli, professur tal-Intelligenza Artifiċjali fl-Università ta' Malta, rigward in-nuqqas ta' interess u sapport li l-awtoritajiet Maltin u rew fil-konfront ta' proġett maġġuri li bl-użu tal-istess intelligenza artifiċjali kapaċi jnaqqas il-problema ta' traffiku f'pajjiżna. Il-professur Dingli qed jinsisti li l-intelligenza artifiċjali ser tkun kapaċi tikkontrolla l-konġestjoni fit-toroq bi pjanar aħjar tar-rotot kif is-sistema tafża immedjatament lill-awtoritajiet dwar inċidenti u problemi oħra li jikkawżaw l-istess traffiku. Min-naħa tiegħu l-imprenditur Mark Bajjada li investa l fuq minn €1,000,000 f'dan il-proġett spjega kif minħabba nuqqas ta' sapport mill-awtoritajiet Maltin hekk kif dan il-proġett maġġuri ser jiġi mniedi l-ewwel fil-Maċedonja ta' fuq. Min-naħa tagħhom kienu wkoll f'kuntatt dirett ma' Transport Malta flimkien ma' awtoritajiet oħra lokali sabiex dan il-proġett jiġi mniedi f'pajjiżna, proġett li qed jiġi mmexxi mill-Maltin, però minħabba nuqqas ta' interess u appoġġ huma kellhom iniedu din l-idea rivoluzzjonarja f'pajjiż ieħor. L-esperti spjegaw li għalkemm jinsabu entużjasti li jkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom fuq dan il-proġett anke fil-Maċedonja ta' fuq, fl-istess waqt però dispjaċuti li proġett maħsub għal pajjiżna mhux ser jiġi attwat f'Malta u Għawdex minħabba nuqqas ta' appoġġ mill-awtoritajiet rispettivi.